F'pajjiżna qed jippersisti l-prekarjat, bl-ekonomija jingħad li sejra tajba, biss għal numru żgħir ta' nies. Dan qalu l-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, Joseph Vella b'messaġġ ċar lejn il-gvern, qal li l-ħaddiema m'għandhomx jiġu użati. Il-kap eżekuttiv qal li fejn jidħol is-settur tas-saħħa huma qatt ma ffirmaw ftehim mal-VGH filwaqt li qed jaħdmu biex minn dan l-iżball ma jispiċċawx ibagħtu l-impjegati. Fid-diskors tiegħu Joseph Vella qal li hemm bżonn li tintrefa' responsabbiltà politika u jsir pjan fit-tul fejn il-ħaddiema jiġu l-ewwel. Żied jgħid li l-ekonomija missa timxi l quddiem billi nbiegħu l-passaporti, iżda hemm bżonn li minflok nibdew naħsbu dwar il-pensjonijiet li għad iridu jirċievu l-ġenerazzjoni żagħżugħa tal-lum. U qal li għalkemm l-ekonomija qed jgħidu li sejra tajjeb qatt teżisti l-problema tal-prekarjat u jkompli jiżdied l-abbuż tal-outsourcing. Qal li l-ekonomija sejra tajba l-ftit, tant li wħud mill-Maltin qas jaffordjaw li jkollhom tal-anqas 2 pari żraben. B'referenza d-diskussjoni dwar l-emendi proposti mill-Gvern għall-att dwar il-protezzjoni tal-embrjuni, Joseph Vella qal li dan huwa suġġett delikat u wieħed m'għandux jilgħab bl-emozzjonijiet ta' dawk li ma jistax ikollhom tfal. Joseph Vella spiċċa billi qal li diversi pajjiżi Ewropej għandhom paga u pensjoni ħafna iktar adekwata minn dawk ta' Malta. B'hekk wieħed għandu jagħti d-dinjità lill-impjegati, jingħata servizz professjonali u effiċjenti u lealtà assoluta lejn il-ħaddiema.